Heritage Malta se tniedi proġett ġdid biex tinġabar informazzjoni dwar l-ipoġew ta' Ħalsaflieni. Dan il-proġett qed isir kollaborazzjoni ma' l-Arkivji Nazzjonali fih dan proġett Memorja. Heritage Malta se tipparteċipa f'dan il-proġett billi tiġbor informazzjoni dwar l-ipoġew minn kemm residenti kif ukoll viżitaturi li żaru s-sit fil-passat. L-ipoġew ta' Ħalsaflieni qiegħed fil-qalba ta' raħal ġdid. Għandna residenti bażikament ġirien bib ma' s-sit u fil-passat kienna residenti li joqogħdu saħansitra fuq is-sit. Fil-fatt dawn kellhom parti mill-kantina tagħhom li kienet parti mis-sit. B'hekk nixtiequ nikkuntattjaw dawn in-nies huma jiġu ikellmuna fuq l-esperjenza tagħhom tas-sit li hija partikolari ħafna, fuq aneddoti, il-memorji tagħhom tas-sit, kif ukoll il-ġirien tal-madwar tal-ipoġew. Apparti minn hekk, nixtiequ inkellmu wkoll viżitaturi li ġew jaraw is-sit fil-passat. Permezz tal-proġett Memorja qed niżguraw li dawk il-memorji ma jintilfux iżda jiġu preservati għall-futur.